Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud ordnat lill programm Xarabank biex ma jxandarx intervisti ma' Liam De Bono li jinsab mixli bl-attentat taqtil tal-kuntistabli Simon Xkembri. Fid-digritt tiegħu, il-Maġistrat Mifsud iddikjara li lanqas għandha tixxandar intervista mal-kuntistabli Simon Xkembri. F'digritt li analizza r-rikorsi li kellha qudiemha l-qorti, intqal li m'għandux ikun hemm ġuri fil-midja. Innota li dan jista' jinfluwenza l-ġurati li qatt iridu jintażlu u l-verdett tagħha f'każ li l-akkużat jgħaddi minn ġuri. Kompla jingħad li sakemm il-każ ikun deċiż, m'għandux ikun hemm xandir ta' intervisti biex ma jkunx hemm rintraċċ tas-sistema ġudizzjarja u l-imputat ikollu smigħ xieraq kif suppost. L-ordni tbatet lill-produtturi ta' Xarabank kif ukoll lill-ogħla uffiċjali tal-PBS. Kienu l-avukati Dr. Andy Ellul u Dr. Arthur Azzopardi, rappreżentanti legali ta' Simon Xkembri, il-kuntistabli vittma ta' każ fejn żagħżugħ saqal fuqu li resqu rikors quddiem il-qorti bil-għan li jingħataw ordnijiet dwar Xarabank illi kellu pjanata intervista mal-akkużat Liam De Bono. L-avukati ta' Xkembri qalu li dan huwa eżerċizzju ta' pubbliċità nieqes mill-etika. Iktar minn hekk ilmentaw ukoll li din hija intervista rrekordjata u mmuntata u għalhekk faċilment ikun hemm intraċċ tal-ġustizzja hekk kif il-ġurati jistgħu jkunu influwenzati. Jirriżulta li meta sar jaf b'dan, Simon Xkembri ħassar il-ftehim li kellu mal-produtturi ta' Xarabank għal stedina li kellu għal ġimgħa d-dieħla. F'rikors imressaq mill-avukati parte ċivili ta' Simon Xkembri, jingħad li l-pulizija taqbel mal-avukati ta' Xkembri għax fost oħrajn, l-intervista kienet tikser id-drittijiet fundamentali tal-vittma u tmur kontra l-proċeduri tal-qorti. L-istess għamel l-Avukat Ġenerali. Ir-rikors ġie ppreżentat mill-avukati Dr. Andy Ellul u Dr. Arthur Azzopardi.